Permezz ta' digriet l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma ħabbar it-twaqqif tal-Kummissjoni ta' Safeguarding fih dan id-Djoċesi Awċija. Kif miktub iswed fuq abjad fid-digriet u simli għall-Kummissjoni tal-Arċidjoċesi ta' Malta, l-an prinċipali tagħha se jkun li titratta ma' każi ta' abbużi fuq minuri u fuq persuni vulnerabbli minn kleriċi jew minn persuni impjegati jew volontieri dipendenti tal-Knisja fid-Djoċesi ta' Għawdex. Fl-aħħar snin fosthom anke taħt it-tmexxija tal-Kardinal Mario Grech bħala isqof ta' Għawdex ġew irrappurtati n-numru ta' allegati abbużi minn saċerdoti Awċin fuq minuri. Sa qabel id-digriet id-Djoċesi ta' Għawdex kienet tirreferi każi simili lill-Kummissjoni ta' Safeguarding tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Fi stqarrija l-Kurja ta' Għawdex għamlet referenza għall-ittra apostolika Vos Estis Lux Mundi tal-Papa Franġisku li daħlet fis-seħħ fl-ewwel ta' Ġunju tal-2017 b'normi ġodda marbutin mal-protezzjoni tal-minuri u l-persuni vulnerabbli fih dan il-Knisja. Dan bilan li jiġu adottati fuq livell universali proċeduri dwar il-prevenzjoni u li jeħduha kontra dawn l-atti kriminali li qed jitradixxu l-fiduċja tal-fidili u li ħeġġet biex fid-djoċesi madwar id-dinja tinħoloq sistema waħda jew iżjed stabbli u faċilment aċċessibbli għal pubbliku biex jista' jagħmel rapporti anke permezz ta' twaqqif ta' uffiċċju ekklesjastiku apposta. Sa dan it-tant il-Bord ta' Safeguarding se jkun qed jitmexxa mill-Lorraine Borg bħala il-kap tal-Kummissjoni. Permezz ta' stqarrija mill-Uffiċċju Komunikazzjoni tal-Kurja Veskovili ta' Għawdex l-isqof Tewma ħabbar tibdil ġdid f'karigi u missjonijiet differenti tas-saċerdoti Awċin. Waħda mill-ewlenin kienet il-bidla fit-tmexxija ta' waħda mill-akbar parroċċi ta' Għawdex dik tax-Xara. Wara 18 sena bħala raj tal-parroċċa ta' Twelid ta' Marja Bambina, Monsinjur Carmelo Refolo se jkun qed itemm il-missjoni tiegħu u minfloku se jinħatar Du Richard Farrugia. Jassistih bħala viċi arċipriet se jkun hemm il-kanoniku Michael Gallia. Sal-ġurnata tal-lum Du Richard Farrugia kien jokkupa il-kariga ta' rettur tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu f'Għawdex. Minfloku se jkun hemm issa Don Joseph Bajada li kien ir-rettur tal-Knisja ta' Ġesu Nazzarenu fix-Xara. Lasru korra bidla fit-tmexxija tiegħu hekk kif il-kanoniku Edward Vella se jieħu ir-rwol ta' amministratur parrokjali tal-Parroċċja ta' Kristu Ewkaristiku Salvatur. L-isqof ta' Għawdex ħatar kummissjoni ġdida tal-kleru u nnomina bosta saċerdoti oħra li se jkunu qed jagħtu l-għajnuna tagħhom f'xi parroċċja f'Għawdex. Fost bidliet oħrajn hemm kappilan ġdid tal-Korp tal-Pulizija f'Għawdex li se jkun qed jassumi rwol Dun John Vella, filwaqt li Mons Joe Vella Gawċi li huwa wkoll ambaxxatur ta' Malta l-UNESCO se jkun ir-rettur tal-Knisja ta' Twelid tal-Verġni Marija ta' Savina fil-Belt Victoria. Numru ta' saċerdoti oħrajn ġew innominati bħala diretturi spiritwali f'kull skola f'Għawdex mill-livell primarju sa dak terzjarju. Din il-bidla qed titqies bħala waħda minn dawk l-ewlenin li għamel Monsinjur Anton Tewma fi 3 snin minn dun ħatar l-isqof tad-Djoċesi Awċija. Intant xi membri mid-Djoċesi Awċija qalulna kif it-tmexxija ta' din id-djoċesi bidlet il-prassi li kien beda l-Kardinal Mario Grech meta kien isqof ta' Għawdex hekk kif l-ebda kappillan jew arċipriet ma seta' jmexxi parroċċja li twieled jew trabba fiha. Dawn il-ministeri ġodda fid-Djoċesi ta' Għawdex jitlu fis-seħħ nhar il-ħamis 14 ta' Settembru, festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib Imqaddes. Il-Knisja f'Għawdex qalet li tirringrazzja lil daw kollha saċerdoti u lajċi li taw is-servizz tagħhom dedikazzjoni u impenn fil-ħidma li kienu qed ikopru sa dawn l-aħħar ġimgħat.